Filwaqt li għandu dritt tal-opinjoni tiegħu u jista' jappella, l-argumenti u raġunijiet li ġab l-eks Prim Ministru Joseph Muscat biex jipprova jwaqqa l-konklużjonijiet tar-rapport li sar mill-Kummissarju għall-Standards ma jagħmlux sens. Isostni dan il-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal tiegħu hekk kif il-ġimgħa li għaddiet, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ikkonkluda li Joseph Muscat kiser il-kodiċi ta' etika meta aċċetta 3 fliexken imbit li jiswew eluf ta' euro mingħand l-imprenditur Jorgen Fenech. Ir-rigali ingħataw fi frar tal-2019 meta Fenech kien diġà magħruf li kien is-sit tal-kumpanija 17 Black u Muscat kien diġà jaf li Fenech kien qiegħed jiġi investigat b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan seħħ waqt riċeviment privat li sar fil-Palazz tal-Girgenti fl-okkażjoni ta' eluq snin Joseph Muscat. F'tentattiv biex jiddefendi l-aġir tiegħu u jwaqqa r-rapport tal-Kummissarju għall-Standards, Muscat qal li hu kien stieden lil Jorgen Fenech għar-riċeviment u aċċetta ir-rigali fuq parir tas-Servizz tas-Sigurtà sabiex Fenech ma jissuspettax li qed jiġi investigat. Iżda l-editorjal qal li dan l-argument ma jreġix. L-ewwel nett għaliex Muscat seta' faċilment jgħid li ma jistax jaċċetta dawn it-tip ta' rigali għax imorru kontra l-kodiċi tal-etika. U t-tieni għaliex fil-passat kien diġà aċċetta rigali lussużi oħrajn minn Jorgen Fenech fosthom arloġġ tad-ditta Bulgari. Fi frar ta' s-sena li għaddiet il-fatt li Jorgen Fenech kien is-sit ta' 17 Black li din kellha tgħaddi eluf kbar lil kumpaniji ta' Konrad Mizzi u Keach Kembri kien wieħed pubbliku. Dwar dan il-fatt biss Fenech ma kellux ikun mistieden għal dan ir-riċeviment, itendi l-ġurnal. Argument ieħor li wassal Muscat biex jipprova jiġġustifika emilu u li l-fliexken ma żammhomx u qed jinżammu mill-Istat. Anki hawnhekk l-editorjali sostni l-argument ma jreġix għaliex irrispettivament jekk żammhomx jew le, il-fatt jibqa' li l-Prim Ministru aċċetta rigal mingħand imprenditur u dan joħloq l-impressjoni li l-politiku għandu xi obbligazzjoni fil-konfront tal-imprenditur. Sadantant, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ċaħat l-allegazzjonijiet tal-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield li hu kellu konflitt ta' interess meta fassal dan ir-rapport. Bedingfield allega li hemm konflitt ta' interess għaliex iben Mart George Hisler u wieħed mill-avukati li qed jiddefendi lil Jorgen Fenech. F'kumment ma' sit Love in Malta, Hisler qal li m'hemmx konflitt ta' interess għaliex fl-ebda ħin ma daħal fil-mertu tal-proċeduri kontra Jorgen Fenech. Qal li l-investigazzjoni tiegħu kienet iffukata fuq il-qrubija bejn politiċi u negozjanti u rrakkomanda lil politiċi iżommu d-distanza soċjali. George Hisler nota wkoll li Bedingfield ma akkużax konflitt ta' interess waqt l-investigazzjoni iżda wara li ħarġu il-konklużjonijiet.